Il-kwarantina ta' 14 jum mhux sistema sostenibbli u jeħtieġ reviżjoni fir-regoli tal-kwarantina dan qalet l-Kamra tal-Kummerċ permezz ta' stqarrija fejn talbet lill-Gvern inaqqas is-self-isolation għal 10 ijiem u 7 ijiem għal dawk li jkunu ħadu l-vaċċin. Huma qalu li dan kollu jaf jgħin biex in-nies jitlaqmu għal kontra l-Covid u kif ukoll biex jieħdu l-booster tal-vaċċin. Hija qalet li kif in is-sitwazzjoni bħalissa ħafna negozji ħajjispiċċaw ma jistgħux jaħdmu fil-waqt li kien imtenni li ħafna negozji ma jistawx jaħdmu b'remote working, speċjalment dawk l-aktar li jagħtu servizz essenzjali, inkluż supermarkets u ħwienet tal-merċa u negozji oħra ta' retail. Barra minn hekk il-Kamra tal-Kummerċ temmel li min iħaddem jeħtieġ aktar ċarezza u appoġġ dwar loti ta' tilqim l-impjegati li għandhom kuntatt mal-klijenti jew li jkunu f'kuntatt ma' diversi impjegati oħra fit-twettiq ta' xogħol tagħhom, speċifikament nies li huma imlaqma bisħieħ huma ferm anqas probabbli li jkunu morda serjament u anqas probabbli li jxerdu l-virus. Għalhekk iċ-Chamber qalet li jeħtieġ aktar kjarezza dwar jekk dawk li qed jirrifjutaw li jitlaqmu qed jisponu il-post ta' xogħol tagħhom għal riskju ogħla. Il-Kamra tal-Kummerċ qalqet billi qalet li min ħaddem jeħtieġ li jiġi appoġġjat floti tal-vaċċini fuq il-bażi ta' valutazzjoni tar-riskju.